Diżappunt mill-Kunsill tal-Qala kif wara saga ta' 17-il sena applikazzjoni għal żvilupp li kienet ġiet miċħuda baqgħet imdendla wara l-istadju ta' appell. Fil-fatt it-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar spjega kif deċiżjoni finali fuq dan il-każ ma tistax tittieħed kif fl-aħħar deċiżjoni ma kinux segwiti l-proċeduri stabbiliti. Dan kif l-aħħar deċiżjoni kienet ittieħdet mingħajr ma ġew ikkunsidrati pjanti ġodda li kienu sottomessi riċentement u deċiżjoni ma tieħdiġ mill-bord sħiħ. Il-proġett oriġinali kien jinkludi lukanda, appartamenti u jott marina. F'dan il-każ intqal li għandu jerġa' jsir il-Case Officer Report. Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg li ilu attiv f'dan il-każ sa mill-bidunet wera d-diżappunt tiegħu. Ma nistax naċċettawha, għalhekk diġà ħadna d-deċiżjoni li ħammorru l-qorti biex nappellawha. Il-poplu Malti Mawċi għandu bżonn il-ħondoq rumin bħalma għandu bżonnu jien, il-familja tiegħi u l-poplu tal-Qala. Il-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar iddeċida li l-proġett ta' Town Square f'Taslima imur lura quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar. Għal dan il-proġett kienu appellaw il-Kunsill Lokali ta' Taslima flimkien ma' għad ta' qdiet ambjentali. Fid-deċiżjoni tiegħu it-Tribunal innota kif iridu jsiru numru ta' konsultazzjonijiet mill-ġdid u jiġu ppreżentati studji fosthom dak tal-impatt ambjentali. L-argument tal-appellanti fil-fatt kien li ċertu studji ma sarux jew ma kinux ippubblikati u għaldaqstant ma setgħetx tittieħed deċiżjoni infurmata. Appellanti li huma sodisfatti li l-proċess ta' verifiki fil-proċess tal-ippjanar qiegħed jaħdem, kif spjegat Dr. Claire Bonello f'isem l-Qdiet Ambjentali u residenti ta' Kwisisana. Jiena naħodha bħala pass pożittiv ħafna għax it-Tribunal għaraf il-fatt li mingħajr l-informazzjoni kollha imniżla mill-liġi u rikjesta mill-liġi, il-proċedura tal-iżvilupp ma tistax isseħħ.